għajkoni invenzjoni ġdida li se tippermetti li dawk il-persuni li għandhom problemi ta' mobilita' u anka ta' komunikazzjoni biex i waslu messagġi blużu tajnijom. Il-proġett ta' ikonġi ġi riċerka b'kollaborazzjoni bejn inġinjeri mill università ta' Malta u kumpanija ta' software lokali 1888 Limited b'fondi motija mill kunsel Malti Scienza u teknoloġija taħt il-Fusion Technology Development Program. it tim li ħadem fuq dan il-proġett se xilu joħlo sistema li kapacit komunika bill rekordja l-għawa u direzzjoni tal-għajnejn. Dam differenza ta' i għaj streker soħrajn li prezentament jinsabu fissu u li għamlu użu minn kamera sjew daw l-infrared u li jekkużati fit-tul kapaċi l-għajnejn ta', ta minn juża l-apparat. Dr. Tracy Kamilleri li kienet il-koordinatrici tal-proġett ta' ikon għalet li huma ferm kontenti bi' rizultati li kizbu bħala grupp. Ija spiegat li reċerka stensiva li għamlu bħala grupp u biex jinħolok model differenti u aktar ekonomiku minn għaj għaj streker illi jinsabu fis-suq. Il-proġett Icon kien konsisti fil-kontroll ta' applikazzjonijiet fuq kompjuter per tal-movimenti tal-ajnejn. Aħna bħala inġiniera zviluppajna algoritms intelligenti li kapaċi jipproċessaw is sinjali elettriċi li ġeneraw lajnejn meta jitxaqal u... Il-segretarju parlamentari kita t tanti ditanti illa il-proġett u għalli r bħal din li għat-sirf malta t kolt għalli impatti f'pajizi oħrajn. Icon li ġie żviluppat mill-Università ta' Malta b'sħubija mas-settur privat u dan kollu kien possibbli għal fondi li ngħataw mill-Kunsill Maltija xjenza u teknoloġija permezz tal program Fusion. Minna ħat jaw chairman tal-MCST Dr. Tonio Portugese tenna li l-Kunsil dejjem emmen bisħieħ importanza tal-investiment fir riċerka u l-innovazzjoni sabiex biex għal aktar avvanzi fil diversi setturi lokali u enfazizza l-importanza ta' aktar kollaborazzjoni bejn il-settur akademiku u l-industria lokali li wasslu għal-titjib fis servizzi u fruti u biex jinkizbu il-rizultati miċtija.